Partitarji nazzjonalisti u mortati għall-istazzjon tal-partit tagħhom stess għal-mod kif ir-rapport tal-istħarriġ tat-torċa ta' Dr. Vincent Marmara u tal-Molta Today. Dan roħ biċċar fi grupp ta' partitarji nazzjonalisti fuq Facebook. Ritratti li waslu Antoine News juru li xaħat jistaqsi dwar xaħsbu dwar l-istħarriġ u publika l-artiklu tan net. Bittitlu ta' dan l-artiklu tal-medja nazjonalista jiejt l-istħarriġ tal-ħat zid il-fiduċa f'Bernard Grek u fil-partit nazjonalista għunek t-lonqwiġboġħat u staqsiħi għak jaxsibx l-artiklu tal-Middi Nazjonalista għet jiejtso. Il-partitarji nazjonalisti għablu kif l-artiklu tal-Middi Nazjonalista kien dizlejali lej il-partitarji tal-partit taħħom stess. Intqal kif it Nazzjonalista nazjonalista ħalfet li tibqa fl-oppozizjoni u komplu bl istess diska li qed kisser l-partit nazjonalista dan intqal anke bi pressjoni li l-kap nazjonalista Bernard Grek, e kif dan kien il-mażul tal-establishment tal-Partit Nazjonalista sabiex jitqaċċat l-eks kap nazjonalista Adrian Delija minħabba riżultati diżappuntanti fl istħarriċ tal-gazzetti. Imbagħad oħra semmit kif hemm il-maġġoranza sikta, hawnhekk hija qalet bħal kap nazjonalista Bernard Grek. Meta dan kien semma li għandu l-maġġoranza silenzjuża. u għaw oh, maġġoranza silenzjuza illi setati risposta da kinar ġewwa l-kaxxa tal-vot.